Din is-sena l-ekonomija ta' pajjiżna mistennija tara tnaqqis ta' kważi 6%, dan filwaqt li r-rata tal-qatt se tisplodi għal 6.1%. Skont it-tbassir li qed tagħmel l-Aġenzija Fitch, l-iżbilanċ tal-pajjiż kaġun ta' din il-pandemija se jitlaq għal aktar minn 8%. Din il-valutazzjoni tal-Fitch hija bbażata fuq it-tbassir li l-pandemija tal-coronavirus se tibda taffi fit-tieni nofs tas-sena, bl-ekonomiji jerġgħu jibdew jirritornaw lura għan-normal fis-sajf. Ir-rapport ta' din l-Aġenzija Awtorevoli hija tistampa li hija qar minn dik li ġiet ippreżentata mill-Fond Monetarju Internazzjonali u mill-Aġenzija Moody's fejn l-IMF qed ibassar tnaqqis ekonomiku ta' kważi 3%. Min-naħa l-oħra Moody's f'rapport separat qalet li tnaqqis se jkun kważi 4%. Filwaqt li l-IMF qed tistenna li l-ekonomija ta' Malta tonqos b'ammont iżgħar minn pajjiżi oħra madwar l-Unjoni Ewropea, Fitch taħseb mod ieħor. L-Aġenzija qed tbassar tnaqqis ta' 4.2% fil-pajjiżi taż-żona euro, meta f'Malta id-daqqa se tkun ta' 5.9%. Dawn mhux biss persentaġġi iżda b'mod konkret ifissru daqqa fuq il-postijiet tax-xogħol, fuq l-opportunitajiet taż-żgħażagħ u fuq il-pagi. Fitch innotat li l-industrija tat-turiżmu f'Malta se ssofri tnaqqis konsiderevoli fit-tieni kwart ta' din is-sena minħabba l-pandemija illi għaddejja. L-istess aġenzija qed tbassar ukoll li dawk li se jitilfu l-impjieg se jiżdiedu għal 6.1%. Aktar kmieni din il-ġimgħa, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Schwireb qal li minn sħarriġ illi sar fl-aħħar jiem jirriżulta li tul din il-pandemija se jkunu eluf dawk li se jiġu essenzjati. Kejl tal-telf ta' impjiegi kien naqas, però kien naqas għal 25,000, 25,000 mhux numru żgħir laqas. Minħabba l-COVID-19 sa issa diġà tilfu l-impjieg tagħhom madwar 800 persuna. Kelmu fuq dak li huwa unemployment qed nitkellmu madwar li ġew redundant x'ngħidulhom hekk nitkellmu madwar 700-800. Marja Franca Lanza, Annet News.